dejjem mal-benefatturi u dawk li talbuna nitolbu għalihom. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Ħuti, ejjew impoġġu ruħna fil-preżenza tal-Mulej li sejjer ikellemna, li sejjer jagħtina ġismu u demmu bħala ikel u xorb, ikkun nitolbuh ikollu ħnina minna u jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smawiet, paċi fl-art lil bnedmejn ta' rida tajba. Infaħrowk, imberkowk, nadurawk, nattuk ġieħ. Roddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej ibn waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btana. Int li qiegħed fuq il-lemejn tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek għaddejs. Int waħdek mulej. Int waħdek il-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu. Fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu. Nofru das-sagrifiċċju tal-Ewkaristija b'suffraġġju tal-benefatturi ta' dan is-santwarju u anke nitolbu għal dawk li jirrakkomandaw rwieħhom għat-talb tagħna. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, li miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Fi żmien Ġożija ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf, għaraftek. Qabel ma ħriġt miħdan ommok, ikkonsagrajtek. Jien għedtek profeta fuq il-ġnus. Ħażem ġembejk, wejdilhom kull ma nordnalek. La tibżax minnhom, għax inkella nbeżżek jien qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronz, kontra l-pajjiż kollu, kontra is-slaten ta' Ġuda u l-prinċpijiet tiegħu, kontra l-qassisin tiegħu u l-poplu tal-pajjiż. Huma jeħduha kontrik, imma ma jagħmlulek xejn. Għax jien inkun miegħek, oraklu tal-Mulej, biex neħilsek minnhom. Il-kelma tal-Mulej. Ngħidu flimkien, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik Mulej jien nisken, ma jkolli qatt għax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni. Għatini widen u fittex eħlisni, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna lija, intwet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija. Alla tiegħi ħarisni minn id il-ħażin, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti, Sidi, it-tama tiegħi, Mulej,
inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħadtni. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek, il-jum kollu tal-lemejjel tal-għajnuna tiegħek. O Alla, sa minn żożiti int tallimtni, u jien sissa għadni xandar eġubijitek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil-Korintin. Ħuti. L-imħabba taf tistabar u tħen. L-imħabba mhijiex għajjura. Ma tintefaħx bija nfisha. Ma titkabbarx fuq l-oħrajn. Ma tagħmilx dak li mhux xieraq. Ma tfittix dak li hu tagħha. Xejn ma tinkorla. Ma żżommx f'qalba għad-deni. Ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Kollox tgħader, kollox temmen, kollox tittama, kollox tissapporti. L-imħabba ma tintem qatt. Jgħibu l-profeti, jisktu l-ilsna, jgħib l-erf. Għalissa nafu biċċa. U l-profezija tagħna hi nieqsa. Imma meta jfittx dak li hu sħiħ, jgħib dak li hu nieqes. Meta kont tarbija, kont nitkellem ta' tarbija, inħoss ta' tarbija, naħseb ta' tarbija. Meta sirt raġel, warrabt dak li hu ta' tarbija. Bħalissa naraw bħali kieku f'mera, imċajpra, imma mbagħad naraw wiċċ imwiċċ. Issa nara f'biċċa, imbagħad naraf bħalma jien magħruf issa. Issa hawn fidi, tama u mħabba, it-tlieta jibqgħu. Il-kbira fosthom l-imħabba. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba l-fqajrin u nrod il-ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies fis-sinagoga: din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimleħ ħlewwa li kien ħireġ minn fommu u bdew jgħidu: imma dan mhuwiex bin Giuseppi. Iżdu qalilhom: żgur li ser tgħidu għalija dan il-proverbju ta' bejb fejjaq lilek innifsek. Dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnawm għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom: tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqewh tajjeb f'pajjiżu. Għaliex ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija meta is-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija, imma għand waħda armla minn Serafta ta' Sidon. Kien hemm bosta Lebrużi f'Iżrael
fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla. Qamu ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tardum tal-għolja li fuqha kienet mibnija il-belt tagħhom u riedu jixħtuh minn hemm fuq għal isfel. Iżda hu għadda minn ġa nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Ek meta kont nirrifletti dwar dan il-Vanġelu, laqatni l-fatt kemm kapaċi nibdlu il-fema tagħna dwar dak li jkun. Fieri n-nies fis-sinagoga meta semgħu il-Ġesu qalu kemm għandu ħlewwa fi kliemu. Imma f'mument minnhom idurulhom u jgħidu ma iva dan mhux ibn Giuseppe, ma nafuhx. U lil Ġesu ma laqgħuhx għaliex kien ibn Giuseppe, ibn il-Mastru Daxxa. Kemm jiġrilna hekk fir-relazzjonijiet ta' bejnietna ħbib tiegħi. Meta ma nilqgħux lil xulxejn, meta ma nisemgħux lil xulxejn, għax inkunu preġudikati. In-nies ta' Nażaret lil min ħan nisemgħu? Lil dan li jgħaddi ħinu fil-ħanut tal-Mastru Daxxa. U x'jista' joħroġ mingħand Mastru Daxxa. Kemm nirraġunaw hekk aħna ħbib tiegħi. Kemm impoġġu tikketti fuq dak fuq l-ieħor anzi qabel ma nisemgħuhom. U dak ma nafuhx. U dak ma nafx xi sarraf missieru, mhux hu biss nibdew bir-razza u r-radika. U dawn l-iskemi mentali li joħolqu barriera fil-komunikazzjoni ta' bejnietna iwasluna biex imbarru ħafna nies, biex neskludu, biex nissagrifikaw ċertu nies. Però hemm livell ieħor f'dan id-dialogu jew aħjar f'dan l-atteġġament tan-nies ta' Nażaret quddiem Ġesu. Imma dan kif jiġi wieħed mhux għejn sempliċi, ordinarju mill-ħanut tal-Mastru Daxxa u jkellemna dwar Alla. Donnhom ma ħamlux illi l-Ispirtu ta' Alla jitkellem permezz ta' żgħir. Donnhom ma ċċettawx illi Alla kapaċi jitkellem anke bi bniedem ordinarju, Mastru Daxxa. Ara kieku ġie xi skriba, xi wieħed mit-tempju, kieku llum ngħidu ara kieku ġie isqof kardinal, illum nista' ngħidlek jien. Kieku dak aħna naraw x'ħajjejt. Imma mbagħad jista' jkun hemm
persuna ordinarja isma illi l-Ispirtu t'Alla għandha d-don tal-profezija u dik il-persuna aħna insiktuha. Dik it-tromba ta' Alla insodduha. Min jaf kemm ħlejna profeti fostna illi Alla bat biex iwaslilna il-bxarat tajba, imma liex aħna għandna again anke fir-reliġjon issa għandna ċertu skemi, għandna ċertu preġudizzji ma nisimgħuhomx. Anzi, forsi inti stess ma temminx illi minkejja li m'għandekx il-formazzjoni teoloġika, ma tgħallimx it-teoloġija. U allura tgħid imma jien min jien biex inħalli lil Alla jitkellem permezz tiegħi. U nerġa' ngħid min jaf kemm tlifna, issa ngħid għall-Knisja, vuċijiet profetiċi għandix aħna d-dema kejf. Jiġi wieħed minn l-infern, ħanerġa' nuża espressjoni tagħna. Jiġi wieħed jew waħda, għax anke waħda, illi ma taf xejn, lanqas taf tikteb isimha u tippretendi li għandha tkellemna f'isem Alla. Hekk ġralhom in-nies ta' Nażaret, kellhom fosthom profeta li jitkellem il-vuċi ta' Alla, imma saddew l-ħalqu, anzi provaw jeskluduh, jitfew mill-irdu mal-isfel. Għaliex? Għax skont l-iskemi tagħhom Alla ma jitkellemx permezz ta' kull bniedem. Jitfu hemm kategorija, hemm l-elit fir-reliġjon. U dan iwassalni biex nagħmel riflessjoni qasira fuq l-esperjenza li qed tagħmel il-Knisja kollha kemm hi. Bħalissa għaddej is-sinodu, ġifieri il-Knisja, anzi il-Papa jixtieq illi jisma' għax Knisja li tinsab f'sinodu hija Knisja li tisma'. U l-ewwel fażi ta' dan il-proċess ta' din l-esperjenza ta' sinodu hija propju is-smieħ tal-poplu t'Alla. U aħna bagħatna lil kull isqof fid-dinja f'isem il-Papa qed ngħidlu isma' ftejt. Il-poplu għaddejs ta' Alla. Għax dan il-poplu għaddejs ta' Alla l-darba huwa magħmed irċieva l-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu jista' qiegħed jitkellem mal-Knisja permezz tal-poplu t'Alla. Għax il-poplu t'Alla għandu, il-Papa jsejjaħlu l-istint tal-fidi. Għandu xamma ta' dak li irid Alla. Bħalma qed għall-profeta, jista' jkun m'għandux il-kliem eżatt, m'għandux il-formula eżatta, anzi jista' jkun imperfett f'dak li jgħid.
Imma b'daqshekk ma jfissirx illi anke llum l-Ispirtu talla irid ikellem lill-Knisja permezz ta' żgħir, ta' ċkejkien. U allura assisejn, isfijiet, assisejn, reliġjużi, anke l-lajċi, anke intom, poplu talla. Intom flimkien miegħi, flimkien aħna l-koll niffurmaw dal-poplu talla. U allura fid-dawl ta' dal-Vanġelu ejja nagħmlu daqsxejn kuraġġ u nemmnu illi kif il-Mulej Ġesu tkellem permezz kif Alla bagħat lill-ibnu bniedem fid-dier ordinarju. Nistħajjel bideħ għandu l-kallijiet tal-odda tal-Mastru Daxxa. Bideħ maħmuġejn. Imma kien strument biex jitkellem l-Ispirtu. Jien il-lejla nixtieq ngħidilkom jista' jkun ukoll li fikum lajċej ordinarjissimi imma għandkom id-don tal-Ispirtu Santu. Għamlu l-qalb. L-ewwel nett iftħu qalbkom, niftħu qalbna għall-kelma li bija Alla ikellemna. U dik il-kelma x'in dbejjet f'qalbek ħallija tiftaħlek f'ummok biex intu ukoll tkun profeta ta' żmienna. Intu ukoll twassal dak li fil-kuxjenza tħoss li l-Ispirtu talla qiegħed jgħidlek għal ġejt tal-Knisja. Din hija l-ewwel fażi ta' dan il-proċess sinodali li beda f'Ottubru li għadda u kil-bambin rejt jispiċċa f'Ottubru tal-2023. Ma jfissirx li daqshekk nistgħu nisimgħu lilkom l-għan ta' dan is-sinodu biex il-Knisja kollha kemm hi tħaddem dan l-istejl ta' smieħ u fl-istess ħin tivvalorizza dak il-potenzjal li hemm fl-imamdejn kollha il-koll kemm aħna illi l-koll nistgħu nieħdu sehem minn dan id-don tal-profezija li Alla l-imbierek għadu jibgħat fid-dinja anke illum. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Bil-wieqfa nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Nissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Ibnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmejn u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġnej u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn belluwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjejn u mill-mejtejn. U s-salkna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben lu meqjum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mamudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej. Fil-kredu għadna kif edna u li tkellem fom il-profeti. Min huma l-profeti?
Jien nemmen li fostna jista' jkun hawn il-profeti ħbib tiegħi. Allura ma nġibux fix-xejn dan id-don ta' Alla. Ħutej nitolbu lil Alla biex jurina imħabtu li deret fi bnu l-waħdienej. Għalhekk fiduċja nresqu t-talbiet tagħna u ngħidulu mulej urina l-imħabba tiegħek. Nitolbu għall-Knisja biex qatt ma tieqa fix-xandar il-verità tal-Vanġelu lil bnedmejn kollha nitolbu. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus biex imdawlejn mill-kelma tiegħek jaħdmu dejjem għal paċi fost il-popli kollha. Għalina l-koll biex nikbru fl-imħabba bħala komunità li tħabbar, komunità profetika, u nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek li hija spirtu u ħajja nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino għejn li l-familji tagħna jibnu futur tagħhom fuq il-kelma tiegħek u għamel li l-morda u dawk li jduru bihom isibu kull faraġġ fil-kelma tiegħek nitolbu. U Alla inti bat lil Kristu biex ixandar il-bxara tajba tas-saltna lil-fqajrejn. Għamel li kelimtu tidwej fina u tibnina f'ġisem wieħed fi Kristu. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna l-qaddija tiegħek qiegħdna l-offerti tagħna fil-ħnina tiegħek ilqaħħom għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Nisu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mis-sir qaddejs tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bibnek il-għażejs Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jinbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu imwieled minn Marija Verġini. U għattem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salejb biex iħollna mill-irbejt tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk
flimkien mal-anġeli u l-qaddisejn aħna nxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed ngħidu flimkien. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbok dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċej, reġa rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdowk. Miċċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba, flimkien mal-missier tagħna il-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtejn kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbok għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għall mistier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu flimkien bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-ġrejn, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena bil-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trejt fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja,
ħenjejn dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.